Eżis semmija ta' Radio Katedral u sinjuri li qed issegwuna minn fuq l-online TV inselmulkom u nawgurawkom l-għodwa u l-festa it-tajba. Jien Tomas Anastasi u t-tekniċi tagħna Roni u Luk Benzina u Francesca Camilleri qed inwaslulkom dawn l-awguri minn ġol Knisja Katedrali tar-Rabat Għawdex. Illum is-solennità ta' tluħ fis-sema ta' Marija Santissima, waħda mill-festi prinċipali ta' matul is-sena, l-Għid tal-Assunta. Ninsab fil-Knisja Katedrali biex permezz ta' Radio Katedral inwaslilkom xandira diretta ta' ċelebrazzjoni pontifikali solenni immexxija mill-eminenza tiegħu Mario Grech, Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Iqsfijiet, flimkien mal-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma, il-Reverendissimu Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali u r-Reliġjużi tal-Belt Victoria u s-Seminaristi tad-Djoċesi. Fit-tmiem il-Pontifikal jiġi mogħti ġieħ il-Parroċċa tal-Katedral u tingħata l-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. L-Assembleja tkun taħt il-patroċinju tal-Eċċellenza tagħha Dr. Miriam Spiteri de Bono, President ta' Malta. Nixtieq infakkarkom illi peress li din it-trasmissjoni qed tiġi mxandra fuq l-online TV, tistgħu issegwu kollox minn fuq l-internet, radiokatedral.com. Nixtieq insellem ukoll dawk li qegħdin isegwu minn fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi u nawgurawlhom il-festa it-tajba. F'dan il-Pontifikal tiġi eżegwita il-Missa Marija Anċerus Assunta ta' Maestro Rejxi Berras, miktuba fuq xewqa u b'tifkira ta' Marija Tewma flimkien mal-innu Assunta Est Marija ta' Joseph de Brincat u versi ta' Dun Anthony Mario Saliba. L-innu Is-Sultana tal-Paċi ta' Maestro Colin Attard versi ta' Joseph Calleja. Il-Pontifikal ikun animat mill-Kappella Sancta Maria Assunta flimkien mas solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat, Maestro di Kappella. L-Aurora Youth Choir ikun taħt id-direzzjoni ta' Matthew Sultana. Għall-okkażjoni ta' din il-festa jiġu mistiedna personetajiet distinti. Fosthom il-Ministru għal Għawdex, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, is-Sindku tal-Belt Victoria u kunsilliera tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Min-naħa tal-Kumitat tal-Banda Ċittadina Leone jiġu mistiedna il-President, is-Segretarju u membri tal-Kumitat tal-istess għaqda mużikali. Illum sankellimkom fuq id-domma tal-Assunzjoni, għax din is-sena, kif forsi ħafna minnkom jafu, qegħdin niċċelebraw il-75 sena minn meta ġie ipproklamat li l-Madonna telat fil-glorja tas-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Kien l-ewwel ta' Novembru tal-1950 meta l-Venerabbli Papa Piju XII ipproklama bħala domma lill-Verġni Marija. Meta għadda żmien tal-ħajja tagħha fid-dinja, ġiet imtella fi glorja tas-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Il-Knisja fit-tagħlim tagħha tfakkarna fil-kliem tad-domma fil-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika. Niċċelebraw llum u għalhekk tajjeb li ngħidu xi ħaġa fuq it-tluħ is-sema ta' Marija. Nafuha bħala l-festa ta' Santa Marija. Isem sabiħ, Marija, li f'ħafna snin kien l-aktar isem mogħti li trabi bniet fil-pajjiżi insara. Din il-verità kienet magħrufa fit-tradizzjoni nisranija, affermata mill-padri tal-Knisja u fuq kollox kienet aspett relevanti fil-qima mogħtija lill-Omm Alla. Ġifieri dan it-twemmin kien ġiġà ċelebrat fil-kult fid-devozzjoni tal-poplu tal-Alla.
Għalhekk ma kienx diffiċli li dawk jemnu u jaċċettaw id-domma. Id-differenza kienet il-mod li ħarsu lejn din il-verità il-Kristjani tal-Punent, Bruma bħala ċentru u l-insara tal-Vant tal-Ewropa li nafuhom bħala il-Biżantini. Aħna nżommu li Marija ġiet imtella s-sema. L-istatwi u l-pitturi juri li l-Marija mtella mill-anġli fis-sema. Tantu hekk li fejn fil-pitturi jkun hemm l-apostli, dawn qed jarawha tiela, qed iħarsu l-fuq. Jekk immorru fil-Vant, niltaqgħu ma' kultura oħra, dik imsejħa tad-Dormizzju, il-Madonna Rieda. L-apostli mhumiex iħarsu l-fuq, imma lejn Marija fis-sodda tal-mewt tagħha. X'ġara minn Marija wara l-mewt ta' Ġesu? Ħada għandu Ġwanni, kemm għexet ma nafux, u mietet jew radet. Ma ninsewx li Ġesu wkoll għadda mill-mewt. L-importanti mhux il-kif, imma li Marija ingħaqdet ma' bina Ġesu b'ġisem glorifikat. Hekk kien Kristu wara l-qawmien u hekk kien jixraq lil Marija, l-unika bniedma li ma kellix id-dnub oriġinali, li b'konsegwenza tiegħu ġiet il-mewt. Il-ġisem ta' Marija ma kellux jara it-taħsir. Ma jistax jiġi xi ħadd u jgħid li għandu relikwa tal-Madonna, xi parti mill-għadam tagħha. Allura, l-element kulturali kien il-forza li ddetermina l-formulazzjoni ta' din id-domma. Id-domma tidher li qatt ta' tifħir u ta' eżaltazzjoni tal-Verġni Mqazza. Għalhekk mad-domma ġie spjegat li din ġiet proklamata għall-unur tal-iben, għall-glorifikazzjoni t'ommu u għall-ferħ tal-Knisja kollha. Huwa twemmin Bibliku? Fil-Vanġelu tal-lum, Marija stess ippronunzjat b'mod profetiku kliem li orjentaw għal dan u tajt, minn issa l-qudiem il-ġenerazzjonijiet kollha jsejħuli ħinja. Din l-espressjoni tal-Magnificat tindika li t-tifħil lil Marija Omm Alla u maqut intimament ma' bina Ġesu u jirrigwarda l-Knisja f'kull żmien u kullum kien. Jista' jkun li din il-glorifikazzjoni kienet teżisti fi żmien meta Luqa li qiesha bħala dmir impenn tal-komunità Nisranija għal ġenerazzjonijiet kollha. Kliem Marija jgħidilna li hu dover tal-Knisja li tiftakar fil-kobor ta' Marija bil-fidi. Mela din is-solennità istedina biex infaħru lil Alla u nħarsu lejn il-kobor ta' Marija, għaliex aħna naraw minnu Alla fl-uċuħ ta' dawk li huma tiegħu. Bir-raġun li Marija tiġi glorifikata bitluħ is-sema tagħha. Il-Magnificat dan l-innu lill-Alla l-ħaj u li jaħdem fl-istorja u innu ta' fidi u ta' mħabba li joħroġ minn fom Marija. Hija għexet b'fedeltà eżemplari u żammet f'qalba il-kelma t'Alla lill-poplu tiegħu. Il-wedit li għamel lil Abram, Iżak u Ġakob, u dan sar it-talba tagħha. Il-kelma t'Alla fil-Magnificat kienet it-talba tagħha. Kienet dawl għat-triq tagħha hekk li tagħmilha disponibbli biex tilqa' fil-ġuf tagħha il-kelma li saret laħam. Nistgħu nistaqsu xi jfisser it-tluħ is-sema ta' Marija fil-mixja tagħna, fil-ħajja tagħna. Tweġiba tista' tkun fl-assunzjoni naraw li falla hemm spazju għal bniedem. Alla stess u d-dar li tkellem dwarha Ġesu. U Marija ma tmurx il-bot minnha. Min imur lejn Alla
jersaq viċin lejna, għax Alla hu viċin kulħadd. U Marija, dejjem fil-preżenza t'Alla, iħdejna, ħdejn kull wieħed minna. Id-dinja għandha bżonn din il-festa. Festa fejn it-tama u l-imħabba jingħaqdu fl-imkien. Għax illum hawn ħafna kliem fuq dinja aħjar kif dejjem nistennew. Imma hi l-preżenza t'Alla li tiggarantixxi dinja aħjar. Żgur li d-dinja li titbiegħed minn Alla ma ssirx aħjar, imma tinżel dejjem l-isfel. Marija ittellana l-fuq, billi hi viċin bina, u nafu li hi ma' ġembna u li tħobbna. Mela dak kien artiklu fuq id-domma tal-Assunzjoni u r-revelanza tagħha llum. Ġewwa l-katedral bħalissa għadha kemm spiċċat il-qudies ta' 8 u qegħdin isiru l-preparamenti biex jingħata bidu għall pontifikal. Qed nistennew ukoll il-wasla tal-President ta' Malta, l-Eċċellenza tagħha Dr. Miriam Spiteri de Bono, u qed tiġi organizzata wkoll il-kor u l-orkestra. U qed nistennew ukoll il-Monsinjur Isqof Anton Tewma l-Isqof ta' Għawdex. Nippruvaw dawk li sejrin iħallu l-Knisja joħorġu minnu fih ħalli ikunu jistgħu jitlu dawk li qegħdin jaslu għal qudies tal-Pontifikal. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Sant u Ammin ikun Ħanaqralkom ukoll artiklu ieħor dwar id-domma tal-Assunzjoni. Aħna nafu li fl-ewwel ta' Novembru 1950 il-Papa Piju XII iddikjara bħala domma ta' fidi li Marija Alla Immakulata u dejjem Verġni wara tmiem tal-ħajja tagħha f'din id-dinja ittellet bil-ġisem u r-ruħ fi glorja tas-sema. Din id-definizzjoni insibuha fil-bolla Munificentissimus Deus tal-Papa Piju XII u ġiet imtennija fil-Kostituzzjoni Dommatika dwar il-Knisja, Lumen Gentium, paragrafu numru 59 tal-Konċilju Vatikan it-tieni. Twemmin li nxteret mill-vant tal-punent. L-ewwel turija ta' fidi fl-Assunzjoni nsibuha fir-rakkonti apokrifi Transitus Marija. Dawn huma rakkonti popolari li nkitbu fis-seklu 2 u 3 wara Kristu u li juri b'xi mod x'kien jemmen il-poplu t'Alla. Bdiet tikber ir-riflessjoni fuq is-sem ta' Marija fil-fidwa u fuq il-premju tagħha fis-sema. Fil-vant daħlu festi ta' raqda u tal-Assunzjoni ta' Marija. Mis-seklu 14 dan it-twemmin inxteret ukoll fil-punent u sas-seklu 20 kien wasal f'kull komunità nisranija fid-dinja. Lejn id-domma. F'Mejju tal-1946
Il-Papa Piju XII sejjaħ għal konsultazzjoni tal-iqsifijiet, tal-kleru u ta' dawk kollha li jemnu dwar il-possibilità u l-opportunità li l-assunzjoni tiġi definita bħala domma ta' fidi. Minn 1181 tweġiba, 6 biss orew xi diffikultajiet dwar il-karattru rivelat ta' din il-verità. Il-Papa wasal għal konklużjoni li l-Maġisteru Ordinarju wera konsens u għalhekk kiteb li l-ġisem ta' Marija ġie maħud fis-sema hija verità irrivelata minn Alla u għalhekk uliet il-Knisja għandhom jemnuha bi sħiħ. It-twemmin fl-assunzjoni waħda. Xi tfisser għalina din il-verità ta' fidi tagħna? Tfisser li l-premju li rċiviet Marija nittamaw li naslu għalih aħna wkoll fl-aħħar ta' żminijiet. Nemnu li l-ġisem tagħna ma jibqax fil-qabar, imma tiġi glorifikat fis-sema bħala frott tar-rebħa ta' Ġesu fuq id-dnub u fuq il-mewt. Kif jallimna l-Papa Ġwanni Pawlu II fil-katekesi tal-udjenza ta' 2 ta' Lulju tal-1997, għalina l-qawmien tal-ġisem mill-imwiet isir fl-aħħar ta' żminijiet. Fil-każ ta' Marija, il-glorifikazzjoni ta' ġisimha sar minn qabel bi privileġġ speċjali. L-assunzjoni tfisser li aħna nemnu li bħal Marija il-ġisem tagħna wkoll qatt jidħol fis-sema fl-aħħar ta' żminijiet. Issa rridu nibqgħu ngħixu kif irridna Ġesu u bil-għajnuna tiegħu niksbu l-frott sħiħ tar-rebħa tas-salib. San Ġwanni Pawlu II għamel il-katekesi fuq dan is-suġġett fl-Udjenza Ġenerali tal-25 ta' Ġunju 1997 u jgħid: xi teoloġi infatti sostnew li l-Verġni Marija ma mititx u ttieħdet minn din il-ħajja għall glorja tas-sema. Madankollu din l-opinjoni ma kienitx magħrufa sas-seklu 17. Filwaqt li teżisti tradizzjoni komuni li tara l-mewt ta' Marija bħala dħul tagħha fi glorja tas-sema. Infatti, għal mistoqsija jekk il-Madonna mititx, San Ġwanni Pawlu II jgħid: filwaqt li nirriflettu fuq id-destin ta' Marija u d-destin tagħha mal-liben divin, jidher leġittimu li nirrispondu fl-affermattiv. Billi Kristu miet, hija ħaġa diffiċli ninsostnu il-kuntrarju għal ommu. Ta' min jgħid li f'din il-katekesi San Ġwanni Pawlu II ma kienx qiegħed jitkellem ex katedra u għalhekk m'għandux l-infallibilità teoretikament. Il-kwistjoni jekk il-Verġni Marija mititx għadha miftuħa. Iżda prattikament ikonna nsostnu li Marija mietet bħal Kristu. Ma nkunu naqsu xejn lill-Verġni Marija jekk ngħidu li mietet, jiġifieri kellha l-istess xorti ta' bina Sidna Ġesu Kristu. F'din l-istess udjenza ġenerali, San Ġwanni Pawlu II jafferma li Marija setet mietet minn kawżi naturali. Jgħid li huwa aktar importanti li naraw x'kien l-atteġġjament spiritwali tagħha quddiem il-mewt.
San Franġis ta' Sales jgħid li hija mietet mewt ikkawżata mill-imħabba. Fit-trattat fuq l-imħabba talla huwa jgħid li l-Verġna Marija mietet fl-imħabba, mill-imħabba u permezz tal-imħabba. Il-mewt ta' Marija kienet maturazzjoni fl-imħabba lejn bina Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk il-Papa jgħid li l-ebda mewt ma tista' tiġi deskritta bħala raqda daqstana. Bħalissa minn fuq il-monitor qiegħed nara l-wasla tal-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech li ħajċelebra dan il-pontifikal. Hekk hu issa dieħel fil-katedral. Qegħdin naraw issa li l-eminenza tiegħu Mario Grech sejjer lejn il-kappella tas-sagrament biex jinvista s-sagrament qabel ma jingħata bidu għal dan il-pontifikal. Qed nistennew ukoll il-wasla tal-eċċellenza tagħha tal-President ta' Malta, il-President tal-Banda Ċittadina Leone u s-Segretarju. L-eminenza tiegħu lesta mill-vista lejn is-sagrament u issa ġie fuq il-Presbiterju quddiem l-Artar Maġġur u dieħel fis-sagristija biex minn hawn ftit ieħor nagħtu bidu għal dan il-pontifikal. Issa għadu kemm wasal il-President flimkien ma' sinjura tiegħu tal-Banda Ċittadina Leone. Daħal ukoll l-eks Ministru għal-Għawdex Anton Tabone.
waslu xi konsilliera wkoll tal-Kunsill Lokali tal-Belt Victoria. Għal dawk li jixtiequ jqerru nafżaw li fis-sagristija hemm saċerdot disponibbli għal qrar. Dakinhar il-fjuri għamlu festa. Ir-rebbija żanżdet libsa ġdida. Il-ħolqien feraħ. Għaliex fil-qalba tal-gżira Awġija fetħet warda ġdida tal-hemm abjad u safri tas-silġ ta' fuq. Doqqu jaqni ben tal-Knisja Ewlenija, selmu s-Sinjura tal-ġmil u sbuħija, ħalluha ħatati id-dur mal-beltana. Iftħula djar tagħkom biex tidħol tgħix magħkom. Għannula u kantawna tifħir in-nijiet, poplu għannuna mill-irħula u mill-bliet, għaxek jixirqila ix-xemx tal-ħolqiet. Ndoqqu jabanet jaqniben ferħana, għaddejja r-reġina id-dur mal-beltana. Għannula poezi l-sin tal-violini, fuq l-arba mal-anġli u sbeħ kerubini, dik l-anja sabiħa li nisġu l-awċin, li jawdex sarġenna ta' nis ferħani. Ħarsu lejja u l-itta dik-sira, feġġet l-aurora ħirġa l-kbira. Ndoqqu jaqniben tal-Knisja Ewlenija, selmu s-Sinjura tal-ġmil u sbuħija, ħalluha. Għadu kif wasal issa s-sindku tal-Belt Victoria u għal dan il-pontifikal l-ewwel qari se jinqara mis-Sinjura Angel Bouvier. It-tieni qari se jinqara minn Karl Merċieqa Pavija. U t-talbiet tal-fidili se jinqraw minn Tanja Grek. Ix-xemx tal-ħolqiet, ndoqqu jabanet jaqniben ferħana, għaddejja r-reġina. Qiegħed naraw illi ġiġa ħajna ta' bidu għal dan il-pontifikal. Ħarġu mis-sagristija l-abbatini u l-kapitlu tal-katedral u ċelebranti u jitru mill-bib prinċipali tal-katedral. Jiena lissa ħaniqafaw biex inħallikom fi skit ta' djarkom tisimgħu il-mużika tal-ftuħ.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kum. Kuti, ejjew flimkien niċċelebraw lejt tal-Assunta. Billi aħna wkoll nippruvaw nieħdu sem dan il-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U meta l-Knisja tistedinna biex nagħmlu att penitenzjali biex nindmu minn dnubietna biex nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek, tkun ukoll qiegħda ddewwaqna ftejt mill-ġmiel, mit-tjubija ta' dan il-misteru tal-Eid. Għalhekk ħuti, ejjew bis-sinċerità kollha narfu id-dnubiet tagħna u nitolbu lil Alla bl-interċessjoni tal-Madonna biex ikun ħanejn magħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, li jilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejn, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-anġel bil-qaddisin kollha, u lilkom ħuti li titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox intellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġini bla teba Marija ommi bnek. Għamel li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistħoq ilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-ktieb tal-Apokalissi jagħtina ġbija ta' mara li kellha twellet iben u deskrizzjoni tal-ġlieda bejn il-ħażin u Alla. Din hija dera ta' kif kellha tkun il-missjoni ta' Marija fid-dinja. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fitqala u bdiet tajjad bl-uġieħ tal-ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor, ara, dragun kbir minn lewn in-nar b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kien waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet sa tilet biex kif tilet lil-bina jibilew. U hi wildet iben, tifel li kienet irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid, issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-salta ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulejn. Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Bniet is-sultan joħorġu jilqawk. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Isma' binti u għati widen in-nisa il-ġensek u l-dar missirek. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Jitaxxaq is-sultan biġmielek u intaxu sidek għatiq ima. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawla tal-glorja. Anti s-sultan jedwa biex bejbit waraja, it-tfajlit li għatawla bisħaba, jittidu bajat ta' veru ta' ena, jitlu fil-palazz ta' sultan. Flimkien? Flemintek is-sultana
fid-dawl tal-glorja. Fl-emintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Fl-ittra tiegħu lill-Korintin, San Pawl jgħidilna li Kristu kellu jkun l-ewwel wieħed li jqum mill-imwiet. Iżda dawk kollha li huma ta' Kristu huma wkoll iddestinati għal qawmien biex jaqsmu l-glorja tas-sema. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feċċet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun ered kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Marija tfaħħar lill-Alla għal dak kollu li huwa għamel magħha. Ħalli ninaqdu ma' Marija f'dan il-jum ta' festa fġieħa u nfaħru wkoll lill-Alla li magħna għadu jagħmel ħwejjeġ kbar. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan
li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, Qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driju, xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknejn. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabett tal 3 xhur u imbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej. Jekk dolodu wieħed jgħid li llum hija festa kbira, ikun qed jgħid ftejt wisq. Ikun jagħmel dak li bl-Ingliż isejħulu an understatement. Għaliex jekk iridu nkunu korretti kemm teoloġikament kif ukoll b'rispett lejn ir-reliġjużità popolari, għandna ngħidu fi kliem San Massimiliano Kolbe li llum feġġet l-awrora li tħabbar dik ix-xemx li qatt ma tinżel. Kif dakinhar tal-Għid il-Kbir, il-Knisja tkanta li sebaħ jum mingħajr rabiex, hekk illum fl-Għid tal-Assunta nistgħu ngħidu li llum reġa' feċ għalina jum li d-dawl tiegħu ma jintifiex. Għaliex bit-tluq glorjuż tagħha fis-sema bir-ruħ u l-ġisem, Santa Marija tirċievi b'mod antiċipat ir-ran li hemm lest għalina l-koll. Hija tipparteċipa mir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt. Meta jirrakkontaw il-qawmin ta' Ġesu, l-Evanġelisti jużaw verb li normalment aħna nużawh mas-sebħ ta' jum ġdejd. Salluqa jgħid biex nagħti eżempju, mhuwiex hawn fil-qabar imma għam. L-Evanġelisti bħal donnhom iridu jfakruna li kull filgħodu xejn aħna niftħu għajnejna iseħħ aw min ġdejt aw min żgħir induqu il-Għid li huwa jum li d-dawl tiegħu
ma jħallejx lil għajnejna jingħalqu. Dan kollu nistgħu ngħiduh dolodu għal Santa Marija, mhijiex fil-qabar imma qamet. U kemm nixtieq li għalenija nistħajlu l-ġbija ta' Santa Marija li bil-ġmil tagħha issaħħar din il-Knisja Katedrali u t-toroq ta' Beltina, nisemgħu qed jgħidilna għamlu l-qalb. Lejt ta' ibni Ġesu għajmitnej mir-raqda tal-mewt. U kemm nixtieq li intom devoti tiegħi tqumu għax tassew għandna bżonn inqumu waħda sewwa. Dik li aħna fil-punent insejħula il-festa tal-Assunzjoni, fl-Orjent sa mis-seklu 4 hija magħrufa bħala il-festa tad-Dormizio tal-Verġini, il-festa tar-raqda tal-Madonna. Il-Papa Leon 14 innifsu fl-ittra li bija ħatarni bħala legat straordinarju għal dawn il-festi solenni, juża f'dil-littra dawn iż-żewġ titli jgħid hekk: Ferħana bl-ittra tal-Venerabbli ħuna Anton Tewma, isqof ta' Għawdex, u tal-kapitlu tal-katedral tiegħu ġejna marfa li fl-istess knisja jiġifieri dik id-dedikata lid-dormizzjoni ta' Marija ser jiġi ċelebrat il-50 anniversarju tal-inkoronazzjoni ta' ġbija tal-Assunta li ġa sa mis-sena 1791 ilha mqiegħda fuq l-artal f'dan il-maqdes bħala elm ta' devozzjoni leali waqda fil-fidej ta' din il-ġimgħa waqt il-quddiesa solenni tal-15 ta' Wissu li ġej, jiġifieri fis-solennità tal-Assunzjoni tal-Imqazza Verġini Marija. Meta l-insara ortodossi jirreferu għal din il-festa bħala id-dormizzjoni, jiġifieri ir-raqda, id-dormizzjoni ta' Alla Theotokos, aktar milli bħala l-assunzjoni, huma ma jfissrux li l-Madonna ma mitetx, imma kif josserva il-Patriarka Ekumeniku ta' Kostantinopoli Bartolomeo l-Ewwel jgħid hekk: huma jużaw dan kollu biex jenfasizzaw li Marija hija umana li mietet u ġiet mitfuna bħal bqija tal-bnedmejn. Dan jagħtina ċ-ċertezza, ikompli jgħid Bartolomeo, illi għalkemm la qabar u lanqas mewt setgħu iżommu lit-Theotokos, it-tama tagħna li qatt ma titħawwad u l-protezzjoni tagħha li dejjem tisar, Marija fil-verità ħafna aktar qrib tagħna milli naħsbu. Ma telqitniex. U kif jenfasizza l-innu tal-liturġija ta' din il-festa fl-Orjent, fit-twelid int ippreservajt il-verġinità tiegħek, fil-mewt int ma tlaqx lid-dinja u Theotokos. Bħala om tal-ħajja int mort lejn lajn tal-ħajja u ħlist lil ruħietna mill-mewt permezz tal-interċessjoni tiegħek. Mis-seklu 17 il-qudiem, meta t-teoloġi bdew jiddiskutu il-passaġġ ta' Marija minn din il-ħajja għall-oħra, nibet dibattitu li qatt ma ingħalaq, tant li la il-Papa Piju XII fil-bulla tal-Assunzjoni u lanqas il-Konċilju Vatikan it-tieni ma jitkellmu dwar jekk il-Madonna mitietx jew le. Il-problema li madwara idur dan id-dibattitu kollu, tafu x'inhu?
it-twemmejn tagħna domma oħra ta' fidħi li Marija mingħajr dnub fit-tnissejl l-Immakolata Konċizzjoni u f'ħajjitha. Konvinti minn din il-grazzja straordinarja ta' Marija, l-Immakolata, xi teoloġi jargumentaw li la darba Marija kienet mingħajr dnub ma setgħetx issofri il-konsegwenzi ta' dnub, inkluż il-mewt. Marija għax hija bla dnub jgħidu dawn ma setgħetx tmut. Imma eżistijaj. Jekk aħna nemnu li Kristu miet u qam mill-mewt, allura ma narax għalfejn Marija ġiet meħlusa minn dik li bina stess is-Salvatur tagħna għadda minnu. Il-Papa San Juan Paolo II fl-1997 għamel diskors dwar din it-tema fejn jgħid hekk: huwa possibbli li Marija ta' Nażaret esperjenzat fil-ġisem tagħha id-drama tal-mewt. Jagħmel din-domanda. Meta nirriflettu fuq id-destejn ta' Marija u r-relazzjoni tagħha ma' bina divin, jidher leġittimu li wieħed iwieġeb b'mod affermattiv. Peress li Kristu miet, ikun diffiċli li wieħed isostni bil-kontra dwar ommu. Fl-istess diskors, San Juan Paolo II, wara li isaħħaħ il-fema tiegħu b'tagħlim tal-missirijiet tal-Knisja, ikompli jgħid, nikwota: huwa minnu li fir-rivelazzjoni il-mewt tiġi ppreżentata bħala kastejk ta' dnub. Madankollu il-fatt li l-Knisja tħabbar li Marija hija meħlusa mid-dnub oriġinali bi privileġġ divin uniku ma jwassalx biex wieħed jikkonkludi li jej irċeviet ukoll l-immortalità tal-ġisem. L-om, jgħid San Juan Paolo II, mhijiex superjuri għall-liben li jaċċetta l-mewt, u billi kienet involuta fl-opra tal-fidwa u assoċjata mal-offerta salvivika ta' Kristu, Marija setet taqsam id-batija u l-mewt fid-dawl tal-fidwa tal-umanità. Dak li jgħid Severu ta' Antiochia dwar Kristu, jgħid il-Papa, japplika għalija ukoll. Mingħajr mewt preliminari kif tista' sseħħ il-qawmien. Biex tieħu sehem fil-qawmien ta' Kristu, Marija kellha qabel xejn taqsam miegħu fil-mewt. Mela għalkemm insejħula dormizio ma jfissirx li il-Madonna raqdet imbagħad xi ħadd qajjimha. Imma d-dormizio ifisser illi il-Madonna anke jekk kien meħlusa mid-dnub u l-konsegwenzi tiegħu mietet. Imma apparti issa din ir-riflessjoni teoloġika, punt interessanti li nixtieq inġejb għar-riflessjoni tagħna dolodu hija r-raġuni teoloġika ta' dawk li jsostnu li Santa Marija ma mitietx imma raqdet. Tafu x'kien l-argument? Kien argument favur l-apatija ta' Marija. Apatija taf xi tfisser? Apatos, jifieri ma tħoss xejn, ma ssofrejx, ma tafx x'inhu d-dolur. Marija jgħidu dawn hija mingħajr dnub u għalhekk ma tistax issofri jew tbati. Fi kliem ieħor, għal raġunijiet teoloġiċi,
Dan id-dibattitu mexxa l qudiem il-konklużjoni li f'Marija hemm nuqqas ta' pathos, ċe l-inkapaċità li ssofri bħalma jsofri kulħadd. U skont dan il-kurrent teoloġiku ifisser li Marija hija insensibbli għal dak kollu li jikkawża inkwiet, tħassib, turment, dispjaċejr. Insomma, għal dak kollu li ngħaddu minnu aħna. Għalhekk hija insensibbli għal ġrajiet l-aktar drammatiċi tal-ħajja. Jien fuq dejn l-apatija nixtieq inkellimkom. Għaliex jekk l-apatija fil-każ ta' Marija hija frott ta' argument teoloġiku, inħoss li aħna maħkumejn minn apatija. U din id-darba però mhux frott ta' ħsieb, imma frott tal-konvenjenza. Fis-sens li aħna irnexxielna nikkonvinċu ruħna li jaqblilna nkunu indifferenti quddiem sitwazzjonijiet imwera tal-ħajja. It-teoloġija tgħid li Marija ma setgħetx tbati għax kienet bla dnub. Fil-każ tagħna iżda aħna nagħżlu li nkunu apatetiċi. Fil-każ ta' Marija hija apatija neċessarja. Fil-każ tagħna hija apatija magħżula. Aħna nagħżlu li ma jkollniex pathos, li ma nħossux, li ma nsofrux, li nagħlqu għajnejna quddiem dak li jista' iddewwaqna id-dbatija. Ħassieb kontemporanju li jgħix il-Ġermanja ftit ilu ippubblika ktieb bl-isem Society Without Pain, Society Without Pain. U jagħmel din il-mistoqsija. Ejdli x'relazzjoni għandek mad-dbatija u ngħidlek min int. Ejdli x'relazzjoni s-soċjetà tagħna għandha mad-dbatija u nkunu nistgħu ngħidu x'soċjetà għandna, ħbib tiegħi. Effett ta' dan it-terrur mid-dbatija sirna qisna illupjati. B'tali mod li maħniex nindunaw x'dbatijiet hawn madwarna. U nagħti ftit eżempju. Fil-waqt li f'dawn il-jiem aħna nisemgħu il-Bombay tal-festa, ftit il-bot minna in-nies ilhom xhur sħaħ taħt xita ta' Bombay mitfewa biex jagħmlu ħerba. Fil-waqt li aħna fil-festi nieklu u nixorbu u naħlu. F'Gaza hemm persuni li qed imutu bil-ġuħ u bil-għaġġ. U allura għaliex quddiem din id-dbatija atroċi ħafna jibqgħu gallerija? Kejf dan ix-xenarju tal-gwerer irnexxielna nedukaw il-kuxjenza tagħna biex tibqa' sikta u ninsew li anke s-silenzju huwa kompliċità. Is-soċjetà tagħna tant saret ma tittollerax id-dbatija, tant saret ma tafx tgħix il-mumenti tal-fraġilità li għammi jidirlu li l-iqsar triq biex titratta għadiet ta' mart terminali huwa billi wieħed iħaffef il-proċess tal-mewt. Propju għax tlifna l-abilità li nħossu ma' min qiegħed ibati, propju għal issirna nistmerru impoġġu jdejna fuq il-pjaga tal-proxmu, forsi wkoll għaliex jidrilna li mussew jintefqu flus għal xejn, qed insiru inklinati li nagħżlu li noqtlu. Kemm minna jagħtu każ
ta' dak li jissejjaħ il-lotto ekoloġiku. Ġifieri dik id-dbatija emottiva li jħossu dawk li qed jaraw l-ambjent jittiekel, jinqered. Il-kilba l-flus qed twassal biex ħafna mill-ambjent tagħna qed jiġi sfruttat. Dak li xi wħud isejħu żvilupp huwa biss possess irresponsabbli ta' patrimonju ambjentali komuni li aħna fid-dmejr li nikkonservaw anke biex nifrankaw id-dbatija u l-ansjetà lil ġenerazzjonijiet futuri. Eżistijaj, dan u aktar huwa konsegwenza ta' kultura apatetika li qed tissawwar fostna u jekk nibqgħu rieqda il-qagħda tkompli sejra għall-għar. Għalhekk jottalina dak li San Pawl jikteb lir-Rumani, ħuti waslet is-sija li tqumu min-naqs. Dolodu għajmuna min-nas il-moti ħelwejn tal-qniepel ta' din il-Knisja Katedrali. Fejn fil-waqt li għandha lil Santa Marija taħt il-mant regali fl-istess ħin ma nafx tafux imma jien kull meta nidħolaw u mmur fil-kappella tas-Sagrament dejjem ninnotaw. Fil-kappella tas-Sagrament għandna il-kwadru tal-Addolorata ta' dik li tieqaf ħdejn is-salib ma' bina u mas-salib ta' wlieda l-Addolorata. Dan id-daqħlejju jaf iqajjem il-kuxjenza kollettiva tagħna biex intajru minn fuqna din il-kappa tal-apatija u nsiru aktar sensibbli għad-dbatija li hawn madwarna u nfittxu naqdu il-forzi tagħna biex bl-imħabba nakkumpanjaw lil min qiegħed taħt id-deffa. Neħtieġu għawmien kollettiv biex noħorġu minn sistema li ġabitna aktar individualisti, passivi, indifferenti quddiem għamliet ta' dbatija. Kultura li irrendietna bħat tliet ċadini tal-istorja li la jaraw, la jisemew u lanqas għandhom vuċi. Bil-qawmin tagħha mill-mewt, Santa Marija wkoll qed tistedinna biex inqumu minn nas tqejl li waqa' fuqna u niftħu għajnejna biex nintebħu bil-bidla li għaddejja madwarna u imnebħin minna flimkien nibnu ġejjieni li jagħti nifs lil kulħadd, partikolarment lil minnu żgħir u jħossu meddet u mirfus. Huwa biss jekk aħna noqogħdu għall-kelma tal-assunta li żgur tgħidilna dak li hija qalet lil qaddija ta' Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu Ġesu. Huwa biss jekk noqogħdu għal din il-kelma li jkun jagħmel sens dak li għamilna il-ħadd li għadda meta ġedditna l-għażla li għamlu l-antenati tagħna meta poġġew kuruna ta' deb u ħaġar prezzjuż fuq ras Santa Marija u hekk erġajna għarafna lil dik li ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem bħala ir-reġina tagħna. Eżis ħutej, devoti ta' Santa Marija. Huwa biss jekk Santa Marija nilqewha bħala ir-reġina tagħna inkunu nistgħu inkantaw li għawdix kollu tbiddel ġenna festa u ferħ ma' kull imkien. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kullu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Nissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Ibnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmejn u mal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tilek jum għamme bil-wiet skont il-kodba mqazza. Tal-sema jiet fuq l-lemin tal-missier u għandi jerġiġi bil-glori b'xamil ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkullix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. U ma jum weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profet f'knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mumdija waħda għal-mafra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. Mulej Alla tagħna, int għażiltilna u intaziltna u predestinajtna biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemek fil-imħabba. Int iġġustifikajtna fi Kristu ibnek il-waħdini biex inkunu nistgħu nieħdu sehem fil-ħajja tiegħek ta' Alla. Ilqa' talbna f'dan lejt ta' Santa Marija. Aħna naraw fija bħal f'mera dak li nixtiequ nittamaw li nkunu fil-Knisja u fid-dinja. Għall-Knisja kollha sabiex bħal Marija tkun l-arusa ta' Kristu li tagħżel għalija l-istess xorti tiegħu u waqt li timxi fuq il-passi tiegħu fid-dinja tasal fis-saltna tas-sema fil-ħajja ta' dejjem ma' Kristu rebbieħ nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għall-bnedmin kollha sabiex iħarsu lejn il-ħajja ta' dejjem bħala l-milja tal-ħajja li għalija aħna msejħin fi Kristu u li llum narawha tiddi f'Marija li ssieħbet ma' Ġesu bħala d-dixxieplu tiegħu f'din il-ħajja u r-rebbieħa miegħu fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għalina sabiex aħna nikkontemplaw lil Marija li tieħu sehem fil-milja tal-ħajja ta' dejjem bil-qawmien mill-imwiet fi Kristu ngħixu ħajja qaddisa fuq l-art sa ma naslu li ngawdu l-qawmien mill-imwiet fi Kristu nitolbu. Ismana mulej. Għal pajjiżna li llum jiċċelebra lil Santa Marija bħala l-patruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin sabiex bħala nkunu mera ta' ħajja qaddisa u fostna jsaltnu l-ġustizzja, is-sliem u r-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem nitolbu. Mulej Alla, nitolbuk tatina l-grazzja li kif aħna narfuk, nħobbuk u nadurawk f'din il-ħajja, naslu li narawk wiċċ imwiecċ fil-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Omna Marija bi Kristu Siedna. Il-kobor ta' Marija Santisma jitqis mill-offerta totali tagħha lill-Alla. Nissieħbu llum ma' Omna Marija biex nofru lilna nfusna lill-Alla waqt li nagħmlu l-offerta tagħna għal dan is-sagrifiċċju qaddis.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Titlaq quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel lil Verġni mqazza Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Mister Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Sidna. Għax illum il-Verġni Alla ġiet imtella fis-sema bħala bidu u ġbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fiha. B'hekk hija saret ġbija ta' tama sħiħa u ta' faraġġ għall poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-ard. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsejri tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristus Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qatejja tal-anġeli u b'ferħ kbir infaħruk u nkantawlek.
Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibatej ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċej reġa rat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Niċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħol. Il-Kardinal Marju li qed jippresidi l-Ewkaristija. L-isfijiet Charles u Joe, l-isfijiet is-saċerdoti reliġjużi u l-lajċi tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollu, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw it-tieni Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarex lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trejt fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistidna l-ikla tal-ħaruf. Għal-beneficju ta' dawk
illi għal xi raġuni jew oħra ma jistawx Waqt li nersqu jirċievu l-altar is-sagrament biex nirċievu lil tal-Ewkaristija, Ġesu li huwa liben ta' ejjew Marja. flimkien ngħidu talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Wissa wasal il-waqt illi l-arċiprit nitolbu tqarbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna, għatina l-għajnuna tat-talb tal-Verġni Mqazza Marija mtella fis-sema, ħalli naslu fil-glorja tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Permettili eminenza, inrodlok ħajr tal-preżenza tiegħek fostna illi qed issebbaħ dawn il-festi, din il-festa tunur ta' l-Assunzjoni ta' Marija fit-tifkira tal-75 sena mill-proklamazzjoni tad-domma tal-Assunzjoni kif ukoll fit-tifkira tal-50 sena mill-inkoronazzjoni tal-inkwadru titolari ta' dan il-katedral. Sebbaħtilna dawn il-festi mhux sempliċement għax ġejt fostna bħala kardinal, dik ukoll. Imma forsi dik mhux l-iktar importanti. L-iktar importanti hija il-preżenza tiegħek f'isem il-Papa, il-kelma tiegħek illi trid tqajjimna min-nasa tagħna, li trid tagħmlilna kuraġġ, li trid tistimulana, tibbuttana. Hija kelma li ġejja miċ-ċentru mill-qalba tal-Knisja, propju fil-missjoni hekk delikata u hekk importanti li għandek fis-segreterija tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Fi kliem ieħor fil-qalba tal-Kattoliċità, fil-qalba tal-Komunjoni, fil-qalba tal-universalità, tal-unità tal-Knisja, fil-qalba ta' dawk li huma l-essenzjal tal-Knisja. Għalhekk verament nirringrazzjaw din il-preżenza rigal don ta' Alla permezz tal-Papa Leon li għamlilna fil-persuna tiegħek. Nitolbuk inti li taf din id-djoċesi, inti li tħobb din id-djoċesi, inti li mexxej tal-snejn din id-djoċesi, nitolbuk biex titlob għalina, nitolbuk biex tkompli tħeġġiġna bil-kelma u bil-preżenza tiegħek ħalli nqumu min-nas tagħna, ħalli ngħixu tassew ma' Marija il-qawmien, ngħixu tassew ma' Marija il-glorja li aħna msejħin għalija. Għalhekk minn qalbi nixtieq ngħidlek grazzi tal-preżenza tiegħek u wassal ir-ringrazzjament tiegħi, ir-ringrazzjament tagħna lkoll lill-Għażejs Papa tagħna il-Jun 14. Grazzi mill-qalb. Il-kapitlu tal-katedral f'din l-okkażjoni ta' dawn il-festi ċinquantinali jixtieq ukoll il-medalja ta' ġieħ il-parroċċa. Eminenza billi jagħtik dan ir-regal b'tifkira tal-preżenza tiegħek bħala legat tal-Papa għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. President tal-kapitlu sejjer jippreżenta lill-Kardinal Legat dan is-salib pettorali. Kif nagħmlu dejjem fit-tmiem tal-pontifikal ta' Jum Santa Marija, nagħtu ġieħ il-parroċċa u anke din is-sena. Għaldaqstant sejjer insejjaħ lil dawk illi wara li smajt il-parir tal-Presbiterju Parrokjali u l-Kunsill Parrokjali qegħdin nagħtuhom dan il-ġieħ. U allura nsejjaħ l-ewwel nett waħda mill-parroċċani tagħna illi tat kontribut twil fil-parroċċa, fil-Kunsill Parrokjali, fil-ħidma pastorali, fl-uffiċċju parrokjali. Biex ma nsemmix il-preżenza tagħha ta' sosten fil-familja tagħha, partikolarment lill-eżiż ġenituri tagħha. Allura nsejjaħ lis-Sinjorina Anna Refalo.
It-tieni persuna illi sejrin nirrikonoxxu għal-ħidma tagħha hija persuna li għal snin twal ħadmet fil-parti tal-amministrazzjoni, partikolarment tal-kapitlu, biex ma nsemmix ukoll tal-kurja tal-isqof. U allura insejjaħ lis-Sur Paul Zara. Fl-aħħar net sejjer insejjaħ kopja illi hija sidwa hawnhekk fil-katedral u partikolarment u jgħin ħafna fil-fondazzjoni li għandna fil-parroċċa u liet il-Belt il-qadima. Insejjaħ lil Xavier u lil Marjosa Grek. Fil-presenza ta' dawn ħudna li qegħdin ikunu rikonoxxuti ngħid grazzi lil tant oħrajn illi jgħinu f'ħidma kontinwa fis-skiet fil-moħbi fih dan il-komunità parrokjali tagħna tal-katedral. Dalgħodu wkoll qegħdin inniedu ktejjeb sabiħ b'apprezzament tal-ħidma ta' Matthew Sultana jibben din il-parroċċa li għal tant snin kiteb diversi poeżiji sbieħ fġieħ l-Assunta u b'apprezzament lejn il-ħidma tiegħu, partikolarment il-kontribut mużikali tiegħu bħala organista u bħala direttur tal-kor, kif ukoll bħala dak li janima kontinwament fil-quddies tal-ħadd sejjer jippreżenta l-ewwel żewġ kopji lill-eminenza tiegħu il-Kardinal kif ukoll lill-Isqof tagħna. Nieħu din l-okkażjoni sabiex ngħid grazzi lis-Sur Mas Joseph de Brincat, lil Matthew li prepara l-kor, koristi, solisti, l-mużiċisti u daw kollha li kienu involuti fl-animazzjoni ta' dan il-pontifikal solenni. Nfakkar li issa ikollna qudiesa oħra fil-11 u oħra f'nofsinhar, dik tal-11 partikolarment ta' tfal u għall-familji llejla fil-5 qudiesa bl-Ingliż fis-6:15 il-kant tat-tieni jasar, fis-7:15 tibda il-purċissjoni. Tinħareġ l-istat ma dak il-mumħin sejjer isir mument ta' talb immexxi mill-Kardinal Legat u imbagħad eventwalment jagħti anke l-barka ewkaristika fit-tmiem tal-purċissjoni. Nixtieq nagħtikom il-festa tajba u nħeġġiġkom ħafna sabiex nagħmlu dan is-sinjal ta' karità kif smajna l-eminenza tiegħu jgħidilna nkunu sinjal ta' dawk li nqumu intajru minn fuqna l-apatija. U għedin namlu bħala ġest ta' karità din il-kampanja Kuruna tal-lum fġieħ l-Assunta, din jinġabru fondi sabiex jitwasslu lil Papa Ljun 14 ħalli eventwalment iwassalhom lil parroċċa ta' Gaza, ħalli tgħin lil parroċċani tagħha partikolarment it-tfal f'dan il-mument imwier. U allura tistgħu tħallu l-offerta fil-kaxxa li hemm flejn l-aħħar artal ħdejn in-niċċa tar-Redentur jew il-lejla xejn wara l-barka Ewkaristika se jkun hemm diversi parruċċani jilqgħu l-offerti ħdejn il-mina. Eminenza, kif taf, fit-29 ta' Ġunju għalaqt 50 sena Assis fi Pjazza San Pietru, rib residenza tiegħek issa. U s-sena l-oħra qed nitkellem ma' diversi fosthom ħansemmi għaliex kienu li korraġina ħafna Francesco Pio Attard. Qed x'rigal ħanati lid-djoċesi. U qed l-aħjar rigal ikun li nikteb din l-istorja tal-Knisja f'Għawdex. L-Eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof tagħna inkoraġġina ħafna u anke Enni. U għal daqstant,
għamilna maratona biex lessejna l-ewwel kopja, Eċċellenza, Eminenza. L-ewwel kopja din m'għandix kopja għal ħadd ieħor. Il-ktieb sejjer jiġi llanċjat rib il-161 sena ta' twaqqif ta' diocesi lejn is-16 ta' Settembru għad li nażlu d-data, imma l-ewwel kopja nagħtiha lilek. Anke għax fil-konklużjoni jew aħjar l-inkoronament tal-ktieb x'inhu huwa li għall-ewwel darba fl-istorja bimillenarja ta' diocesi ta' Għawdex kellna Awċi jivvota għal Papa. Għal daqstantik bi pjaċir anke għamiltek dedikazzjoni edna frijak propju l-ewwel kopja, din bħalissa l-ewwel waħda bissa ta' l-esta. Bħala ringrazzjament anke ta' dina il-festi li ġej tipparteċipa fih. Il-Missir tagħna fi Kristu Anton Tewma għal-Grazza tal-Alla tas-Sede Apostolika Isqof ta' Għawdex flimkien mal-Eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Greg li huwa l-legat tal-Papa jagħtu lil dawk kollha preżenti niedma meħtijietom imqarra u mqarbna il-Barka Apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lill-Alla għall-Papa Ljun 14 għall-Isqof tagħna u għal-Knisja mqassa omna u fiċċu li tgħixu faqda sħiħa magħha bħajja li toġob lill-Alla. Precibus et meritis, Beate Maria Semper Virginis, Beate Michaelis Arcangeli, Beate Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum, Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericord Dominus. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti discenda super vos et maniat semper. Missa est.
Mela hekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-pontifikal ta' Santa Marija. Qabel ma nagħlqu din ix-xandira diretta, nixtieq nagħmel il-konklużjonijiet tiegħi. U l-ewwel konklużjoni hija billi nwaslilkom messaġġ ta' din il-festa. Il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Marija li niċċelebraw fi 15 ta' Awwissu għandha messaġġ importanti għall bniedem tal-lum. Veru li l-bniedem irid imut, iżda hemm salvazzjoni mhux biss għar-ruħ, iżda għall-ġisem ukoll. Min imut bi Kristu, fi Kristu u ma' Kristu, il-mewt hija liħ u trasformazzjoni. F'din il-festa għandna nistaqsu x'wassal lil Marija biex tagħmel ir-rebħa finali fuq il-mewt. Hija ssieħbet mill-qrib fil-misteru ta' Kristu. Dan jgħinna nirriflettu fuq il-ħajja spiritwali tagħna u taħutna l-insara. Irridu nagħtu post ċentrali lil Kristu fil-ħajja tagħna. Dan il-ħsieb huwa espress tajjeb f'San Ġwan. Jiena u d-dilja, intom il-friegħi. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frutt, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Għalhekk Marija hija mudell għalina kif għandha tkun ir-rabta tagħna ma' Kristu. Hija kienet dejjem lesta għat-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu. Marret miegħu sal-Kalvarju u hemm offrietu bħala sagrifiċċju ħaj fuq is-salib. Minkejja li ġarbet ħafna dbatijiet minħabba Kristu, hija baqgħet dejjem maquda miegħu tant li xi orrif tal-Knisja jgħidulna li hija ridet tmut biex tarah. San Ġorġ prega fl-eżami fl-eżerċizzju jagħmlilna mistoqsija provokanti fuq il-laqgħa tagħna ma' Kristu fil-mewt u jistaqsi: perswas li inti għaraft l-Alla meta ma tixtieqx tmut biex tippossedih? Il-martri u l-qaddisin ma beżgħux mill-mewt għax kienu konvinti li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra li ma tispiċċa qatt fl-eternità. San Pawl fl-ittra lil Filippin jgħid: għax għalija il-ħajja hi Kristu u l-mewt ilieħ. Din l-esperjenza ġarbita Marija flimkien ma' ħafna qaddisin oħra. Din il-festa hija sfida għalina biex fil-waqt li naħdmu għal dinja aktar ġusta, nifmu li kull ma hawn fid-dinja, anke saħħitna u ħajjitna li huma l-aktar ħwejjeġ eżies, għalina huma biss mezz u mhux skop fihom infushom. L-iskop finali tagħna huwa dak li mess lil Marija, li nsalvaw ruħna u nqumu ma' Kristu fl-aħħar jum. Qabel ma nagħmel il-konklużjoni tiegħi wkoll ta' din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali, nixtieq naqra l-kompożija li l-Kavallier Ġewem Mattart oġbu jikteb għal din il-festa tal-Assunzjoni ta' din is-sena. Is-Sur Attalt kull sena qiegħed jikteb poeżija għal din il-festa u ta' dan nixtieq nirringrazzjah talli oġbu jagħtina kopja biex inkunu nistgħu inwasslu għalilkom f'din ix-xandira diletta. Il-poeżija ta' din is-sena is-Sur Attart semmiha il-kwadru titolari tal-Assunta. 50 sena inkurunata u 75 sena mid-domma tagħha. Ġrajja kbira din is-sena qed infakru f'għawdex tagħna meta l-kwadru tal-Assunta f'dan il-misraħ ġibnieh magħna. Sabiex l-eminenza tiegħu jieħu ħsieb jinkurunah. Tgerbu issa 50 sena mintu dan il-ġieħ kien taħ. Franco Seper ħalla Ruma u ġie fi Pjazza Savina biex li l-kwadru ikompli jsebbaħ u ferħ kbir lienna jatina. Busuttil Michel ħaseb biex jimla lill-katedral b'dil pittura daqshekk ċelebri, l-ors tal-kbar u kemm taż-żgħar. Matul dawn il-50 sena min jaf kemm ġew iżuruh, min kull rokna ta' dal-globu imħabbithom ġew juruh. U kif jista' jkun mod ieħor meta hawnhekk il-bnedmin minn ġol kwadru ħarsita titfa' tieħu ħsiebna dlonk kull ħin. Għaliex din it-teżoriera li l-missier ħalla f'idejha biex tindokra lill-ulieda u ma titlaqhomx meħdejha. Int Marija l-Avukata li kull ħin tiddefendina
qudiem liben għażiż tiegħek biex il-maħfra fiss jatina. Minn dal-kwadru kompli jixħet kotra kbira ta' barkiet, la tiqafx is-saltan fuqna mal-medda ta' żminijiet. Meta fil-15 ta' Wissu toħroġ id-dur ma' triqatna, fuq fomna reġġat bissima biex ħenjin mill-ġdid tarana. Ferħanin irridu nilqgħu għawċi bħanna l-kardinal, illi l-Papa rrid jibadu ħajmexxi dal-festi l-kbar. O Marija, jixirqulek dawn il-festi tal-50. Niesna lilek dejjem għażlet sabiex tkun il-bnedmin. U ma rridx inħalli barra id-domma minn tal-Assunta, illi żmienha wkoll qed jagħlaq għad ta' snin issa tammonta. 75 sena tgerbu minn din l-għażiża proklama, illi tajret lejn is-sema, it-tama u l-faraġġ tagħna. Meta l-vjaġġ jibes intemmu l-interqu f'dal-wiet ta' dmuħ, berħinna l-bib tal-ġenna fejn hemmhekk tistrieħ ir-ruħ. Mela hekk ġejna fi tmiem din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex. Xandira diretta tal-Quddiesa Pontifikali fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija. Nixtieq nagħlaq din ix-xandira diretta b'kumment qasir. Alla sab kollox f'Marija, dik il-bniedma dejjem disposta għal dak kollu li talab minna. Jalla jsib lilna wkoll dejjem disposti biex inwettqu ir-rieda tiegħu, anki jekk tkun twissilna sagrifiċċji kbar. Minn hawn nixtieq insellem lill-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech, lill-eċċellenza tiegħu l-Isqof ta' Għawdex, Monsinjur Anton Tewma, lill-President tal-Kapitlu, Monsinjur Tarċisju Camilleri, fl-imkien ma' Reverendissimo Kapitlu tal-Knisja Katedrali, lill-Arċipriet u l-Kleru ta' din il-Knisja. Waqt li nwaslilkom l-isbaħ awguri lilkom u lill-familji tagħkom, eżis semmija, jien Tomas Anastasi fl-imkien mat-tekniċi tagħna, Roni u Luk Bezzina u Francesca Camilleri, nixtiequlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. li